Is-Safeguarding Commission tal-Knisja ħabret Safeguarding Policy aġġornata tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Din il-policy fost oħrajn qed toħloq kodiċi ta' kondotta għal kull min jaħdem f'entità tal-Knisja fosthom saċerdoti, katekisti u għalliema fl-iskejjel tal-Knisja. Il-policy għandha lan li taċċerta li kull min jaħdem ma' minuri josserva qatt ta' obbligazzjonijiet. L-ewwel irid ikun aċċertat li l-isem tal-persuna mhux fil-listat tal-att dwar il-protezzjoni tal-minuri jew kif hu magħruf fir-reġistru tal-pedofili. Jitlob li qatt ma ġie ristrett mill-Knisja milli jaqdi funzjoni pastorali li l-persuna tippreżenta l-kondotta tal-pulizija u żewġ itri ta' referenza. Tintrabat ukoll li tattendi kors dwar il-policy l-ġdida. Mark Pellicano li jmexxi din il-kummissjoni ħabbar li se jkunu appuntati wkoll uffiċjali tal-ħarsien f'kull entità tal-Knisja li se jassiguraw fost oħrajn li kull ħaddiem fl-Arċidjoċesi jkollu Safeguarding Clearance Certificate. Il-policy qed tara wkoll li kull membru tal-kleru li jżur Malta għal aktar minn 3 xhur ikollu wkoll dan iċ-ċertifikat. Il-policy qed toħloq ukoll kodiċi ta' kondotta għal kull min jaħdem f'entità tal-Knisja. Il-Knisja qed tagħmilha ċari li kulħadd għandu dritt li jieħu sehem f'attivitajiet tal-Knisja u x'inhu l-ġeneru, razza, nazzjonalità, fidi, abilità jew orjentazzjoni sesswali. Irid ikun assigurati li ħaddiema tal-Arċidjoċesi ma jkunu qatt taħt l-effett ta' alkohol, drogi jew sustanzi meta jkunu qed jittrattaw adulti vulnerabbli. Il-kodiċi qed jisħaq li kull relazzjoni li tmur lil hemm mill-irwol u responsabilitajiet mogħtija lill-impjegat mhumiex permessibbli u għandhom iżommu lilhom infushom għall-ogħla standards meta jkunu online l-aktar f'kuntatt ma' persuni vulnerabbli. Kull imġiba sesswali, fiżika u mhux ma' minuri jew adulti vulnerabbli mhix permessibbli. L-iskop tal-policy huwa biex dak li qed tagħmel il-Knisja jibqa' jsir b'mod li dak li jkun jinduna li huwa safe. Ġifieri l-ebda mhix l-iskop tal-policy li twaqqaf jew tnaqqas mix-xogħol tal-Knisja, anzi ix-xogħol tal-Knisja li qed tagħmel fih dan is-soċjetà irid jibqa' jsir b'imma b'mod bħal kif qiegħed isir b'mod li jiġi salvagwardjat minn policy. Fit-tnedija ta' din il-policy l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna qal li meta l-ġenituri jafdaw lil uliedhom ma' impjegat tal-Knisja jrid ikun aċċertati l-ambjent fejn ikunu uliedhom se jkun sigur u qal li din il-policy frott ta' konsultazzjoni u konsensus biex dak li jkun iħoss li din il-policy ta' kulħadd temm jiddiskrivija bħala work in progress għax issa li ġiet approvata tibda titħaddem fil-prattika.